Il-Ministru Jonathan Attard mhux marbut bid-deċiżjoni tal-BCA li ma jinkludux lil kamra tal-Ġeoloġi fil-Kunsill Konsultattiv tal-Bini u l-Kostruzzjoni. Anzi l-liġi ta' tiħisseta li jżid entitajiet oħra fil-Kunsill Konsultattiv magħruf bħala BCCC. Dan jirriżulta mir-rapport tal-Kummissarju tal-Ambjent u l-Ippjanar fih dan l-Uffiċċju tal-Ombudsman fejn saret ukoll rakkomandazzjoni lill Ministru Attard biex jaċċetta lil kamra tal-Ġeoloġi fil-Kunsill Konsultattiv fi żmien xahar. U jekk il-Ministru jonqos milli jsegwi rakkomandazzjonijiet, l-Ombudsman għandu dritt li jippreżenta dan ir-rapport fil-Parlament. Dan ir-rapport ġie pubblikat wara talba li saret minn din l-istess Kamra tal-Ġeoloġi hekk kif il-BCA kienet ċaħdet l-applikazzjoni biex il-Kamra ssir membru tal-Kunsill Konsultattiv tal-Bini u l-Kostruzzjoni li fil-preżent huma magħmul minn partijiet interessanti fl-industrija tal-bini u l-kostruzzjoni, inkluż kuntratturi, professjonisti, żviluppaturi u istituzzjonijiet li flimkien jagħtu l-pariri lill-BCA. U għalhekk l-esklużjoni tal-ġeoloġi li huma professjonisti tfisser li persuni mhux esperti fil-ġeoloġija qed jieħdu deċiżjonijiet huma meta mhux kompetenti biex jagħmlu dan. Din is-sitwazzjoni ġabet magħha konsegwenzi perikolużi għas-sigurtà pubblika kif rajna fis-snin riċenti. Fi stqarrija l-Kamra tal-Ġeoloġi spjegat li l-Ombudsman ikkonferma b'mod ċar li l-ġeoloġi huma essenzjali fl-industrija tal-kostruzzjoni. Filwaqt li għamlu referenza wkoll għall-inkjesta ta' Jean Paul Sofija li titfa' dawl fuq l-irwol kruċjali tal-ġeoloġi fis-settur tal-kostruzzjoni. Mhux hekk biss, iżda r-rapport tal-Ombudsman jirrifjuta l-kunċett li l-Kamra tal-Ġeoloġi tkun biss parti mill-Kunsill Konsultattiv fuq bażi każwali. Imma jgħid li din il-Kamra għandha tingħata sħubija sieħa fil-Kunsill mingħajr dewmien. Intant il-Kamra tal-Ġeoloġi qalet li temmen li l-mentalità tal-industrija tal-bini u l-kostruzzjoni għandha bżonn li tinbidel u ssir tixbaħ aktar lill-mentalità Ewropea bi standards li jinkludu lill-ġeoloġi.